Ninsabu fix-xahar ta' Novembru, ix-xahar iddedikat lil-mejtin kollha. Il-mewt hija l-biża' ta' bosta, mhux xi suġġett li nħobbu nsemmuh u anqas nitkellmu dwaru. Suġġett negattiv li jfakkarna fis-solitudni u l-firda. F'Malta ta' kull sena imutu madwar 3500 persuna, fil-waqt li madwar id-dinja imutu aktar minn 60 miljun ruħ. Singapore, il-Ġapan u l-Iżvizzera huma l-aktar 3 pajjiżi li fihom imutu drabi taħt is-sena. L-aktar raġunijiet popolari għal-mewt huma l-infezzjonijiet, l-HIV u l-AIDS, l-attak tal-qalb u l-marda tal-malarja. Hawn ħafna min jibża mill-mewt għaliex jiġi attakkat minn xi annimali jew ieħor, bħal ngħidu aħna xi kelb il-baħar. Iżda m'għandekx għalfejn tinkwieta daqshekk, mhux biss għaliex il-kosta Maltija mhuwiex post fejn fih jabitaw dawn l-ispeċi, iżda għaliex fil-verità ta' kull sena madwar id-dinja jmutu aktar nies b'xi sajjetta milli b'xi gidma ta' xi kelb il-baħar. Insomma, tajjeb li wieħed jgħix ħajja tajba u f'saħħitha, iżda mhux nagħmlu minn hawn għal ġol kaxxa, nittamaw għal ħajja eterna.